Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Kunsill Lokali ta' Zurri ta' dettalji dwar l-attività li se ssir nar il-ħadd li ġej fi Pjazza Repubblika u fi Triq il-Kbira. L-attività bl-isem ta' Festa tal ħut se tkun qed issir għall-ewwel darba f'dan ir-raħal. U ta’ taqsa l sindku Ignacius Farrugia minn fejn oriġina din l-idea. Indur ħafna f'lokalitajiet differenti u kull raħal kien jorganizza il festa tijaw. B'ta' kizmin kont għadni minni sintku raħal ta' zurri u kont nejt jek xie darba nerġan kun s-sintku ta' zurri namel il-festa tal ħut u tal-lampuki. Barra l-ħut se jkunem lana xol tal eddejn fostom il-ganutell, kompetizjoni tal-imbit u divertiment tal-familja kolla. Minnaħatija għaw il kellim u l-laburista tal-Gvern lokali Stefan Bontempo għalli din l-attività t-komplit kabbar l-identità ta' zrira. U dan dana il-Konsil mux biss sej promuvi s-sajt, izda sejżom ħajja u koll id-dajsa maltija. L-attività s-sir mit-minja u nofsta fil-ħodu il-qoddim.